Fl-istess waqt li pajjiżna miex il-qudiem għandek oppożizzjoni li bil-proposti tagħha trid treġġa' l-arloġġ lura bħal bil-proposta tagħha dwar l-ODZ. L-oppożizzjoni proponiet li permessi ta' bini għandhom ikunu determinati mill-politiċi. Fil-mellieħa l-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li dan għandu jmur lil-in mill-politika. Ma jien naħseb li dik hija d-direzzjoni li rridu nibqgħu għaddejjin bħala pajjiż. Femmux aħna l-politiċi li ddeċidu dwar permessi individwali, imma jridu jkunu esperti u nies appuntati b'indipendenza, illi jkunu huma illi jibqgħu jieħdu d-deċiżjonijiet. Alla ħares nerġgħu nreġġgħu l-arloġġ lura. Proposta li turi n-nuqqas ta' sustanza tal-oppożizzjoni fl-idejat tagħha bħal proposta li resqed dwar l-Air Malta li dwarha jidher biċ-ċar li l-oppożizzjoni tfajjar bla doċċ mingħajr ma tieħu parir legali, sostna l-Prim Ministru. Għax min-naħa tal-oppożizzjoni s'issa qed ikollna kaf tal-oppożizzjoni shooting from the hip bi proposti li huma half-baked. Tkellem dwar il-każ ta' Claudio Grech hekk kif ġie żvelat li prova jsikket lil whistleblower fil-każ tal-iskandlu tax-xiri taż-żejt, każ simili għall-iskandlu ta' xogħol fil-privat għal xiri ta' voti f'Għawdex. Fiż-żewġ każi Busuttil baqa' siket. Joseph Muscat qal li bħala Prim Ministru se jibqa' jaħdem qatih biex ibiddel il-pajjiż. Iħares il-qudiem biex jibdew id-diskussjonijiet dwar il-paga minima nazzjonali. Fl-istess waqt il-Gvern se jibqa' jaħdem biex ikun miġġieled il-faqar f'pajjiżna. Għalhekk id-differenza, għalhekk irrid li l-Partit Laburista u dan il-moviment jibqa' fil-Gvern, għax dan huwa l-Gvern li jistieden il-Caritas ħalli nitkellmu dwar il-faqar. Ħaddieħor joħroġ press release ħaddieħor joħroġ press release u mbagħad jgħidlek li perċezzjoni l-faqar li għax in-nies jeqirdu. Hekk kien jgħid ħaddieħor. Aħna ġibnihom nitkellmu u mhux ħanħalluh jiġbor it-trab dak il-rapport. Qasam li l-Prim Ministru qal li saret ħidma sħiħa li ħallit effett fuq il-familji bħal roħs fil-kontijiet tal-enerġija, roħs fl-uniformijiet jew għall-anzjani roħs fin-nollijiet tal-linja. Miżuri li jagħmlu differenza kbira, però l-ħidma trid tkompli. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan il-Gvern se jibqa' jaħdem biex ikompli jbiddel il-pajjiż.